Anke l-Ministru tal-Ekonomija jammetti l-inflazzjoni saret mostru. Fi kliemu dan huwa terminu li jużaw l-ekonomisti. Iżda meta mistoqsi s-soluzzjonijiet ebda tweġiba. Għajra l-fatt li jirrepeti dak li l-Gvern ilu jsemmi snin sħaħ, ebda proposta ġdida. Nsejħu la mostru għaliex tweġġa. L-inflazzjoni fil-fatt hija xi ħaġa li tweġġa u għalhekk fil-fatt juża dak it-terminu. Intom bħala Gvern, xi pjanijiet għandkom x'anku appellalkom biex ikolkom pjanijiet u viżjoni fit-tul biex nikkumbattu l-inflazzjoni. Bħala Gvern, xi pjanijiet konkreti għandkom biex nikkumbattu l-inflazzjoni? L-inflazzjoni tkun tikkumbattija mod kontinwu, mhux meta tkun għalja biss. Netnew saqsa lill-Ministru Silvio Xkembri biex jgħidilna kemm hi l-inflazzjoni bħalissa fid-daw tal-fatt li l-għoli tal-ħajja qed jolqol direttament lill-familji, il-ħaddiema u l-anzjani Maltin u Għawċin. Kemm ir-rata tal-inflazzjoni bħalissa? Ir-rata tal-inflazzjoni titkejjel għandek il-waħda li tvarja l-HISP jgħidula u mbagħad għandek waħda li tkun meqjusa fuq is-sena bħalissa dar rata ta' 7%. Ir-rata hi li f'tem ta' sena l-inflazzjoni f'pajjiżna splodit il fuq b'mod qawwi immens, tant illi fit-12 xahar ir-rata tal-għoli tal-ħajja żdiedet minn 4.5% għal 7.1%. Fost l-aktar prodotti affettwati minn żidiet hemm il-prodotti tal-laħam, il-bajd, il-frott u l-ħaxix, il-ħalib, il-ħobs, il-ġobon, prodotti vari li jinxtraw mis-supermarkets, prodotti tal-ħasil u anke mediċini. Dawk kollha għolew fil-prezz tagħhom.